l-amlekek li l-ekton ta' Ekkifux Uwejja kif L-Luiza għalija t-skurmentak Era liħor xieħt, ekin l-Luiza b'ninħobba Mela l-ura l-atħobba, għalli xamilti laħek Tajba u koll Aħħatti ċansi bħaħattiħor u Jina fej konna fl-sejjara nixaħat ma t-girrussa Imma mor biex t-prova t-ranġa maħħa Mela ma morx n-ranġa maħħa jien Imma kull darba li t-isma liħnie Puq ta' ta' telefon vendikazzjoni Intu l-bissa għandek il-bqija ma taf xejn, dak idaħlek fil-bot. Għandu xi ċans. Ara, ibni għandi xewqa u qis li taqtaħħieli, ma rridx li jiġrilek bħal Hook Helix. Xi ġralu hija? U ma taf xi ġralu Hook? Ma tafx fejn kien maqfuq? Rajtu? Il-min? Lil-Helix. Errajtu. Kien xorban ħafna ta' kien hemm xi żgħażagħ madwar u bdew jgħaddu żmien bih. Ma fejn kien? Ma wis fih il-bawling, mhux l-ewwel ta' mhux issa. Ġiha miegħi mhu nfittxuh. Di kont lifta. Tlifta. U fejn tlifta taf? Darba kont qed nitkellem ma' żewġ tieħbib tiegħi. Li naf żgur li din iċ-ċavetta kienet il-ħin kollu f'idejja, imma li xi raġuni li ma nafx jeni, qatt qed ta' fuq iċ-ċint. U minn dak in-nar lawisni qatt ma rajta niżjed. Ismani sewa sanejlek, Alex. Jekk naqbad li qed tikdeb, brasek idur, eh? Thank you.
good day. Fine. Can I have your passport, please? Can you fill in this form? These are your keys. Julian, el bagaglio, please. Tilawel darba li ġejt Malta. Kemm ilek naqas minnha? Jien li naqslek insema. U għandi ġen biex noħroġ indur dawra barra ħanara kif inbidlet din Malta. U inti ilek nieqas ukoll? Le jiena nieqas mistax il sena u ġejt darb'oħra. U koll rajt id-differenza kbira taksa wara inti ilek 30. Qassemme. Għamilna dak il-vjaġġ twil kollu u ma kellniex ċans nitkellmu qabel jiena u George. Jien wara konti jgħid. U kelli daqsxiet ta' tfajla b'emmet saħbejja. Tal xejn jgħid iż-żiena. Prosit, hej, mela ma rajtux twil il-vjaġġ int familti jien. Le kienet tassew tfajla interessanti. X'in qalt li ħadd met ma' Roger Moore f'xi parti ta' James Bond. Tajba wkoll hej din. Mela kellek artista miegħek. Isma' George, inti għad tfadallek familja u Malta. Għandi familja ma jien preferi noqogħdu lokanda, il-libertà inħobba ħafna jien. Jiena l-istess palek ngħid, jiena għalkemm għandi omm il-mara toqgħod iż-żurrieq, kieku ried kont imur noqgħod għandha, imma bħalek nirraġuna ta'. Inti Ħares, il-lejla ħireġ, għandek qed titoħorġu waħda flimkien. Noħroġ mela ma noħroġ. Appuntamenti ma ħadd m'għandi jien. Ara, imorru sabu ġibba, xejn. Forsi niltaqgħu ma xiġix tifhim. Isma' George, l-importa kien saqsik xi ħaġa. Hekk. Għal din il-vaganza, kif ġejt waħdek u mhux mal-missis? Għax sewa sew, jiena wek ġejt working holiday. U mlalla jkun hekk kultant, għax xejn. Tistrih nara. Minn taqseb veru tax, għax dan nisa dejjem iridu. Le, għandek raġun, George, jiena 30 sena ilu ma niftakrux hekk hawn, eh? Vera modern, eh? Donnu dal-aħħar li sar hawnhekk. Imma nitkellmu għal kif inhi, Frank, hawnhekk il-ħajja ħafna iktar tranquilla minn bħalta Sydney, eh? Qas hemm paragun, George, qas paragun hemm. Prontantik, kem ħarset lejja, dejk? Ewkoll, ha? Imxie, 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 warra jo. Imxie, imxie. Għalli jistajkun, inti tasi? Iva, inti George, għax tajt għaraftek. Mallu ħarret lejju bitċek, għandak il-wċ nafu ximkien. Fej kondom jisim kolla kem inni ma nara. Għadni ġej mill-Australja, u dal-ħodu għasal. Kombinazzjoni kelli nara kawwek. Tiftakar l-aħħar li tqajna, konna f'dak-it-tiġ kemm sfinna, u vera. Niftakar inej, u kemm sfinna rock and roll. Tiftakar dak iż-żmien, dak iż-żmien. U żgur li niftakar. Taħabib tiegħi Frank, ukoll ġie mill-Awstralja. Għandi pjaċir. Għandi ħabiba tiegħi Tanja. Għandi pjaċir. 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 Għandi Thank you. Kwa fejt għadim? Ħanġu fabrika. Għandi 15 li fkieku. Emmil bissarieta għed tajt. O, mela bieċajt. Jien niġi,
għajd li meta biħsibek immarru, ħalli nkun nista nibbukja l-lif. Jena lija xorta wahda. Li namlu, inti l-ewwel nibbukja l-lif. Imbagħad għajd li u kemm laqta l-biljetti tajjebek. Tajjeb, intaj biħsibek immarru, Frank. Fejn trid int? Injaf immorru sa Ruma, Firenze, Venezia, xi tajt. Mista' ġbin kemm huma bliet sbieħ, kulħadd l-istess jgħid. Veru, dawn li semmejt huma l-aktar bliet popolari magħna l-Maltin. Mela mmorru. Inti tħajjar tiġi miegħi, nagħmlu bħalhom tes. Tajjeb kif, wax għandi bżonn nisrifti. Imma jiena ma nistax imħabba l-mami, għax irid nieħu ħsieb għall-ħin kollu. Ġali kol. Nella kontenti, mister. Ġbicċa xol tajtek? Le, it's alright, it's alright, ole. Ma xol rajt, ole, għam mishti dek u għwejtik kol. Isma, int maġġer? Le, mux maġġer. Għaxaw kafetija unek, tixmur neħdu kafe minn emmek? Tamur neħdu kafe, o? Mela ktaqna. X'ismek, mister? Jien jisimni Peter, u inti x'ismek? Mrs. Jien Jacqueline Testa, u jien Miss mhux Mrs. kif għadek sejjaħni. Kużani, ta' ma dak iċ-ċirket li għandek sebtu tagħtiġ. Allura inti x'qed torda, Peter? Jien ngħidlek il-verità, kull m'għandi għatid, naqra kafe eswed. Jiena kapuċċino, imbagħad inġibu xi dawn sandwiches ukoll. Tajjeb, tajjeb. Allura, fejn qed toqgħod, Peter, ma jinfurtax insejħlek hekkux. Laqax jew mhux dak jisimni. Jien propriment noqgħod Melbourne l-Australja, però oriġinarjament kont noqgħod għall-Balzan. Interessanti. Allura iddeċidejt tiġi hawnhekk għall-kollox? Le, jien qiegħed ta' fuq xogħol. Bagħtit nibditta ta' barra li nirrepreżenta jiena. U x'inhu xogħolok eżatt? Jiena espert tal-air conditions. U hekk għandna xi klijenti, allura niġu u nisservizu għandhom pariri, fimni, dak xi jrikjedi. Allora inti taħdem? Lej ma naħdimx. Il-papa qatt ma ħalli noħroġ naħdem. Ndur bih dak kollox. Tajjeb. Kważi mella kienu dawk il-karti, ja? Għax ikom ma kanix nkunu nafu l-xurxin. Allura, Jack, allura flaxija. Inti toħroġ speċi tintaqa' mala rus. Le m'għandix arus. Ġieli kelli tafx, ma palissa waħdi qiegħda. Allura tiddejjaq hekk illej l-opportunità u mor naħdu xi ħaġa flimkien. Mela, le, għandi ħabat tajab, għax mandiċ fej mur il-lejla. Tajab, problema wahda għandi. ċinna għirbet għamma nsuċ, imma t-għor jaxe jara, frikas nkri taxi. U lex, taxi, imma rrub ti għajux. Ġek, xin taxsef għandi nkun des, biex biex ma uċ t-istajnini? Għal xid disa jek tajab? Disa perfekt. Għana jt il-waiter, ta? Li, għalli fidej, għana jgħu. Waiter! Katkuti, jaw signorina, għed t-istannik. Millili? Iva, jem edu fuq il-pultruna. Ora l-minet nara. Valerie, ta' kif sitnija? Kombinazzjoni kbira. Il-bira ħrajtek diħela u b'din lukanda.
Kont sorpriza dak il-ħin ngħidlek il-sew, ma kontx naf li ġejt lura, George. Issa inni ġimgħa li wasalt. Però għaddu pjaċilli rajtek ta'. Waħdek ġejt jew għall-inbit? Le waħdi. Jien propjament qiegħed hawnhekk fuq working holiday ta'. Insomma, insan minnek ha, kont iżewwixt. La, lilha ħadd ma jridni għandu jkun. Nibqgħu tfajla bħalek. Isma' George, għad għandek fejn tmur fil-għaxija? Għaliex? Tirbaħ żewġ biljetti għal Iklaf Restaurant. Kont tiġi miegħi kieku. L'għandek tiċerbija, ma nista ngħidlek le. Skura ma għala xejn. Problema waħda għandi, eh? M'għandix karozza. Dik mhux problema. Tiġi għalik jien. Għandek tgħid imnalla rajtek, għax waħdi ma kontx immur żgur. Isma ma rridu drink il-bajja. Pa. Iva kollox fil-friċċijat. Il-frin, friċċina ħaj jibda. Id-disan esquart jibda. Fuq l-ma stazzjonijat. Fuq rajuno. U tinsixit fil-televiġi mela li jispiċċa. Alright? Il-qalzit! Il-qalzit! Illa l-ubbik da xamidli! Ma kiex l-ubbik da ġebbel, mamma! Għandek raġuna! Fissa namen! Ma kiex l-ubbik da ġebbel, mamma! Għal jien membru magħhom qed inqala li xaġa fil-karozza nċempilhom u jiġu. Fejn issa? La ċempilhom hija. Hello? JPP? Għandi bżonn li natakom għax għandi panċer. X'inhu? Qegħdin fuq strajk. Allura sa se nagħmel jien. X'nagħmel nibdu jien? Di jisbaħ issa? Ġara. Għallu li għandhom strike? Strike. Għallajnek x'namlu, li ma ma nixirlum namlu ħada, ta' jep għalik. Mux ta' għamelu, għan tlaqna nħeddu drink il-lokanda, ġbin. Tlaqna. Hello? Għaj, li sur pollakko. Ħabba tajb il-ċempil dal-ħina, xin sapaw miħaj. ħalli fidejja sa nranġa kollo xin. Issa nċempil l-kada fil-ħodu un nranġa l-appuntament għal-filaxija tajjeb. ħallejtek għal-issa. Good night. Inta li jek għad referi? Iva, sur pollakko, għandu bżonni kelmi. Għad sur pollakko minna? Dal sitta fabrika, għandu bżonni kelmi fuq xie apparat tal-air conditions. Mint kellim, miħaw fuq, ekku għaklu li jintaspert fuq dan il-xol. Ranġa jent, għalli fidejk, fejt uħodni jent, immur jent, sewa, issa jgħamur nħedu dak id-drink, iġri. Għabula ġin, George. Għabula jt, għadek il-verita. Lilo kon sa nazel. Mela noqodu fl-imkien, kiku nista ġin kull-jum nikol. Waiter. Valerie, lejla kelle fuħi, minn doktor għafrin toki, staħseb. Mela le? Ara Sir George. Et li, li għattajt.
Lele, aswara iksawa, Mr. George Polacco, habi pantik tijaj. Poġi, poġi, dajna, poġi. U le, xieġifiri, nisfrattako, mux se, ux. Da, set mux se tisfrattana, poġi, poġi. Ara, Sir George, dan palek jismu. Għandi pjaċir, eh, Sir George. Taj tixti kull-jom u Polacco, Lele, jinket kuti kull-jom. Ja, uġi jiftex iġaħad, George? Kif taf? Min dem intelligenti jen, Valerie, Eva. Ġejt niltaqgħu waħda li se tlaqani ma' wieħed espert ġej mill-Awstralja. X'kombinazzjoni ta' wkoll ġej mill-Awstralja? Iva, l-Awstralja pajjiż sabiħux. Darba xi 30 sena ilu kont mort hemm jien ukoll. Isma' allura inti ġej ta' kollox hawnhekk? Le, jien proprjament jagħta hawnhekk fuq, kif jgħidu working holiday. Working holiday? U x'xogħol ta' jiena espert fuq l-air conditions. Kombinazzjoni wkoll. Għaliex kombinazzjoni għala xi ħaġa? Għax dil-ħabiba tiegħi. Mhu wieħed bħalek kien qed setlaqani. Allura dil-ħabiba tiegħek x'isimha? Jacqueline, tafha? Le, ma nafix. Jien ma tantx naf nies hawnhekk. Allura dil-ħabiba tiegħek kellha tiġi f'dal-post hawnhekk biex titgħamilha. Ekku, ma nafx jiġrala. Soltu dejjem puntwali tkun. Forsi nqala għala xi ħaġa, Sir George. Aħna n-nisa inqal għandna ħafna problemi kultant. Ħaj kolli bżonn immur sal-bathroom, ta' ma' importax, ma' importax minn. Lilek irrid. Għajt, jisuġ. Għandi bżonn pjaċir minn għandek. Ħara. Għawak għandha ħamis lira, di għalik. U għawak għaw biljet tijaj, għawnek għaw il-mobile tijaj. Minna 10 minuti, oħra, ċempi li fuq. Inti bis-serjetà qed tgħidli? Mela biċċajt! Waqba kellimni, sakemm ngħidlek. Okej, sur kawki, qed tifhem. Kollox sew mela nagħmel kif qed tgħidli. Kellu bżonn jinqala' wieħed kuljum bħalu da. Għadna nistennew, dak li kemm m'hemmx li jasal. Iva, m'għandniex għaġla, mhux hekk fa. Veru, imma ngħid għalija nogħod nistenna. Għajdli Ġorġina, kont se nċempillek, ma nqdejx. Isma, biss qalli li għandu jerġa' jġib minn dak il-materjal. Wedni wkoll li għandu jċempilli la jasal. Inti ħalli f'idejja, mal-li nsir naf xi ħaġa nċempillek. Okej, ciao mela, ciao. Hello? Yes, minn inti? Għajdli sur kawki. Din meta? Imma possibbli m'hemm ħadd kien isewwi temporarjament. Bħalissa qed nikol f'ristorant. Tajjeb. L-ewwel daqs akkorġenti jkolli wiġi jew x'hekk. Arani xejn, Mr. Kawki. M'hemmx tagħmilux. Okej. Inqala xi ħaġa, George, kemm tidher imħawwad? Ċempluli urġenti bil-mornings tal-hotel. Marri l-obner kondixin, l-lukanda mimlija b'nies musa tħalli għom ekku. U għalli ta' kien kas urġenti ħafna biex ċempilli. Kolli nħallikom, u. Skużani, ma' kmandux nħarġaniġi. Skużani miġdi, ta' sinjur. Minn intamni għal-Peter, ta' f'kemmen nistenni, jinsa t-ġali xaħġa. Le, għax ċempilli l-manager ta' dil-lukanda, għax il-qat l-ħsara għila fuq il-kondixin. Ta' f'inti ma' tistax tal-ġu l-vera. Imma kont se nikkontatti jak taf il-tot kont ħireġ issa biex inċempillek. Nitroda sa restoran biex kelli appuntament ma jiena. Oh, jisala. Ara ħa ngħidlek, stenni nisi ferm ġew. M'għandux ankun miegħek, ma jtix imur inkellmu x'min jaf kien hu jistennieni. Għaldu jen, inti jen ċinjerina. Jek t-tmijak joġbo, għandi bżon lajnu jinti. Nġi fej. Inti, ija mi għaj, zgur ma jiddispeċiċ. Ej, jimxi, jimxi. Inti jo. Best part.
Tistaj kif hej sejrin? Ċismek għa? Amy, issa imxi ħan nidbu, għaj timxi. Ma ċal għandek xin kwiċ għati t-iġri għaraj xiex. U li, fej sejr brasek, etnam l-treasure hunt u jinkel li nġiħaw biex nsipparke. Et tifem, jek nġi l-ewel fl-ewel post biftijem, jinn erba 500 lira, fim t-saldo. 500 lira, eh? Ġivrin ti għattajt, li jek nġi l-ewel, jinn għan uffu. U mux ovvja, essir kjem, imxi, għamorru. Allora, di treġer għan kull sena, sir Tanja? Iva, din it-tielet sena li għadnu għosem, is-sena l-oħra naqra marbaħxil. Iva, mela nara u x'namlu ħalli dak li għamilġi s-sena l-oħra, namlu ħdi s-sena, għara ma saftik ħalli ma tafx kif. Kiku tajja b'nerbaħ dawk il 500 lira, nżib x'namel bihom, kemm nixtri ħwejjeġ minn Ruma. Fuq, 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 ħalli ma tafx kif nirbħuha, fuq. Allura inti miżewweġ għaldu? Le, x'miżewweġ, x'miżewweġ. Għata li kol ġita, ġalek taħseb għek. Ġittijek, raġa simpatiku tkuli, possibli ħadd ma tħajjar għalik għajt. Mhux ħadd ma tħajjar għalik, ma dak iż-żmien ma kellix dik il-folja li ninġabar u niżewweġ ma' persona waħda bi. Baqa' ma ġiex George, biex qed taħabtu x-xogħol. Dak xogħol diffiċli. Jekk kien għala xi problema mhux faċli solvija malajr malajr. Ara ħanek sa nagħmlu jew aħjar ngħidlek x'għandi bżonn minn għandek. Hekk kif naslu fuq il-post miftiem. Inti tifkantra strofa wahda mill-innu Malti. X'namel? Ma jena fikra nafxi strofa minnu dal-innu Malti. U jibbaw, ha? Fod il-karta miak. Għalmek għandek l-innu Malti f'tuk koll. Inti kem tifkantra strofa wahda mill-innu Malti. Jek naslu fuq il-post miftijem għanna 500 lira jistennewna. U nwedek li nidok l-Ukanda l-Ussuza. Somma, ta' hija, aħna f'terna, li jek terba, dak il-500 lira, naqsmuha mu vera. Iva, iva, ma' tridu naslu fuq il-post biex nafu dak 500 lira ma' nidok eble? Ejwa, minn tiġib kollox. Iva, li lek riski nħosni. Ejja, bu, ejja, nkantaw strofa mill-innu Malta, memx ta' għamel. Skużani, miss, kiena u raġel għamnek jistendini, għaj se jkun ta' fejna? Assu, George, għattajt dak ġit fajla ġita li. Lele, mux George, Peter. Jekk dak li naf li naf għal-istess raġel, veru li mar ma tfajl oħra? Lele, bil-kurs li mxin misunderstanding, jien Peter ħalejta, mux il-George. Fadilna biex naslu jem. Ule, suppos daqt naslu, daqt naslu. Imma dil karozza mux kifet un-ħossal. Sej, ma nafx karozza għandek hija. Inta f-sofejta sal di karozza. Kanta di strofa. Ej, jaddo, kanta. Lil din l'art helwa l'om li ta' na'isima Dejem int
ħari. Che non sei tu nel diploma, Talili? Ok. Ma sapevo, ma insomma, Anania. Erbahtili, oh. Certo, sì, nekta erbahtili. Ma l'importante è che hanno il diploma? L'importante. Lo ricordi, oh. Partecipa. Oh, ma la Jaina. Allora, slai, mamma, George, Hallik min George. Meta tara l-madin, jien mhux George, imma Aldo, qed tifhem? Aldo, imxi. Dani. Proset he Aldo, ħadtu ilna, eh? Aldo, mela dak mhux George ismu. Inti qorta, forsi qed jibdellisfu jagħmlu Aldo. Tixkas. Mela, ħadu ilna, eh? Qed niċċelebraw ta', sa tixorbu. Proset, jien berra nieħu Aldo. U inti Tanja saħħihom. Soft drink please. Ġibuli kiesa. U inti Bejz. That's some beat. Ma fejn jgħid biex mhux qed iwieġeb? Ilkom ħafna tafuh il-Aldo? Jien l-iktar li nafu, ma Aldo good boy ta'. Inti s-sena l-oħra ħadd sem fija wkoll treasure hunt. Qiegħda żgur. Nħobb inħu sew. Anzi ġiet nidea, taf x'nagħmlu? Norganizzaw itla il-weekend ġej, x'taħsbu? Idea tajba. Famuż, eh? Mela na rissieft niltaqgħu l-pjazza ta' Buġibba u mmorru nidlu itla l-lokanda ta' Tzin, x'taħsbu? Numru tiegħu għamil, ta' kif mhux qed iwieġeb. Hello, yes, min inti? Jiena jien minn trid ikun. Mela għandek xi oħra għajt. Oħra. U issa ma tarax. Mela jinsan sib xi tfajl oħra bħalek. Inti nsej xkontatlek jien. X'kontetli? Ara, x'għatlek. Mela ħan fakrek x'għatlek ejni. Jien kontatlek illi inti li żbaħt tfajla li jiena naf u li kont rixt magħhom. Issa, ħajda xi ċempil talbi. Isma' Aldo, tiġi lejla mmur niklu barra. U mbagħad imur naraw film. Jew mbagħad naraw x'nagħmlu wara. Tajjeb, x'taħseb? Alright. Mela lejla xi tmien għandek il-lukanda, tajjeb? Okej. Mela narak. See you, eh? Ciao, Aldo. Hello. Ah, Marina. Kif int? Aħna talli aħna, oh. Ma naħdekx li, ta? Illa li xem minni ġubajt għaw ndun minn kamra l-oħra. Kuntet nara ta' xie zazzetta, oh, xtame. Le, għamse nir-ingrazzjak, oh. Mela nissenni, ta? Ciao, adesso, oh, grazie, għin. Ciao.
Għaddi, għaddi, Marina. Malaj, wasalt? Umma konċi l-bot? It-tifla u għeda? Le, għanda semen għal-għal-għodu dik. Taf li maħosniċ komda meta jkun għawi, ma nafxalix? Isma xkur u għada. Dizba għamell-għara di, għawnek darju, għakba jindaxalli, rimin jindaxallu ma ndaxax, jek baħju nos u għod. Inti trit toħra ċiftit? Ma nadlek seta, għazbajta u ġifej, għadħod nisabi għajt. Inti mur lesti, issa għalli fideja, nieħdok post meravigljus, isek qiegħed fuq ajruplan. La, ta, la, għandek il-gazzetta tittoqgħod tara daqsi. Thank you. Isbaldo, fiċ għadha morru sawdex? Ma tafx li ma nistax xejn. Ix-xogħol tiegħi jirrikjedi li xi ċampu li nirdemu nirranġalu, ma nistax li xi għawdex impossibbli. Hija vera kont insejt, uffa. Mhux għax ma nixtieqx ta' xi minn dak il-post jaffaxxinani, imma ix-xogħol tiegħi jekk jirrikjedi. Vera. Kont imur ta' spiss ukoll jiena ma' Sandro. Ma' Sandro? Ħares. Inti għadek ħakollu da? Le, naħejtu minn qalbi u minn moħħi. Ma tafx kemm kien egoez da? Imma inti għandek il xi ħadd ieħor f'ħajtek qed toħroġ ma' xi ħadd jew tixtieq toħroġ ma' xi ħadd partikolari. Jien għandu lila. Inti għandek grazzja mija jgħidu. U ħafna wkoll. Kulli kieku m'għandix grazzja mija, jiena kont sa nkomplimijak dakinhar ta' treasure hunt x'taħseb. Iva vera. Ħana jdek waħda, Amy, u daħħalha f'rasek li. Int waħda mill-isbaħ tfajliet li qatt jien kelli nkontru magħhom. U di tinsija qatt li qed ngħidlek. Grazzi tal-kumpliment. Vera grazzi. Isma, għadhom mor salvett. X'taħseb? E? Mor salvett. Mor nixxusu, sabiħa, titqomos, nżarbu, x'taħseb? E? Leħt, insisti, musa najdlek li għetna jen. Dajem. Isma, xkulur ti preferi għassu? Kulur, kulur, kulur. Inna, fe. Forse fuq il-grease, xtaħsu. Ida tajba. U naħseb dak il-kulur, vera xalek. Thank you very much. You're welcome. Għalix, jem, mara, jipparkjaj fuq il-no park. Mer bħora, attenta, Marina. U biex jimkien irdu ġibu għom il-flus daw? Mem ta' għamilu. Għalek jew ġeni u seta tajtni? Oh, ħallini, qed niftaħal l-mobile ħallejtu b'dar. U issa l-mobile x'tambi? Tija kważi dejjem mitfih. Ara x'kombinazzjoni. Hello. Ajdli Salvina. Illum ma kellu xi jiġi l-bajat? Kif għadu ma ġie saru l-10? Jekk ma ġiex mhux li trid iċċempel imma lilu, mela jqeda miegħu, forsi ġrali xi ħaġa. Inti taf li jina kontajtek biljett tiegħu, sibu u ċempillu, ħalli tara x'żammu li ma ġiex. Ftemna? Ok, ħallejtek Salvina. Ciao. X'kull waħda wkoll? Ħal dak li qallu jien is-segretarja tal-bajjat. U aħjar ma ngħid xejn ukoll. Suq ħammorra hija trid suq.
tassew sabieda nil-post proċed marina, da taf biħu. Mara da xeħ xeġ min taf vedu temu. Għatlek jinnis nġibek posta biħ. Għaw lax, għaw nek. Ikun nista ma nitlaqx noqta ġurnata sħiħa. Veru, ma. Iva, xie ġralek, Eugenio, kemmet narak inkwitat il-lum? Mandiċ noqod bi kwitin. Taf xie ġralek, bħalissa qed naħseb fuq dak il-mobile. Naf li ġralek. U issa xie trid taħseb fih il-mobile, xie tridu, issa m'għandekx bżonnu. Ara l-oħra xi rridu, jekk tiġi ġeklinu ma sibniex hu. Imma ma tagħmilx plejtu dik. Għax għandek tagħmel plejt. Kunti tiċċempilli u ma tistax. U le dik għax għandha toqgħod tinkwita xi. Ma tafix inti dik kemm taġġibhom l-affarijiet. Dik mhux xi Ittar me misera taġibom dik? Eħe. U mela? U taġibom inti naħseb jiena. Dik mhux xi baby ta? M'għandix noqgħod kwiet dahu. Imma inti taf fejn mar? Taf jekk għandu xi ħbieb li se tagħmel għandhom? Ħbieb naf li għandu, imma dan mhux inlimu għandhom bħalissa. Forsi ħares xi ftit. U iltaqa' ma' xi ħabib, ma jgħu xi ħaġa minn xi ħanut. Jien naħseb li qed tippanikja għal xejn ruħi. Hekk taħseb u l-mobile fi ħalli wara. Biex ħalli noqgħod minn kwieta? Ara tix noħorġu xi ftit. Forsi niltaqgħu miegħu. Aħjarta, għax mhux ħanoqgħod sabri. Imbatti li qed nippanikja. Wassal sibuħ. Stenni n-wata unnek, maġenzi, anzi, għara, stenni fej dak l-kjosk kemmek, għarret l-waċe jena. Jemme fej besi bekk t-munek. Għabti t-nisa, għajt t-ġani, forsi n-sib t-fejni t-u. Donni, rajt il-Peter. X-Peter, u, dak li t-għajt mi għaw dalla ħali, semmek dak in-għal. Kollu kemmu, jgħamur un-għaraw, għatfi t-ċu għal-fuq. Ti ċerta li rajt lilu? Jekk ma kienx wieħed jixbu, tiegħmlu l-hemm ħana naraw. Ejja naraw xaw ġew tri. Iva naraw, mela. Thank you.
Iqdejt għal. Ix iqdejt, iqdejt. Laqqas bitċa toilet paper ma kienem. Liku godna fkont intik tixxu, sija wahdi għal t-nejna kelli jena. Issa naraw, forsi nsib xibaru. Jimxi, forsi niqdew. Jacqueline! Menin tawni, jatta! Ej, għali, ġero. Dakke minkwetajtni. Minkwetajtek biex najti, no? Sa fejna fin, s-sotu ma tkun sejxim, kien dejem tajli. Iva, veru, ma l-lum ħriġ bel-ħagġla, u biex taċċaħ, nsejt il-mobal u għol. Nżirti x-xat, intem kont. U le, x-xat, ħadġit marina, u ħadit nifpoz, verament, meravigjuż. Isek jgħat fuq x-aeroplan, te jirmelliħa. Ema, dik kont, mura bsol ħej, u jirni nkwita ġofija. Skużani, ju, vera, di darba ħriġt, ekt, blanom, najdu l-u għana. Għajem, ħamur bitter, s-sirtassa. Mur. Raġa tani bħal dira, għamun nfittex toilet. Jo, sa għam t-muħan t-ħossa u ġevjen. Marrit. Ġejjin? U da skemm kien hemm traffiku? Apparti minn hekk, kellek vjaġġ tajjeb Kolossew. Ħafna, ħafna. George, kif ma ġiex jilqek? Ma rajniex. Dak ma jafx li wasal, irridna ta' sorpriża. Ġej rakom. Darba ġej, jiena ma rajtux għax kont xogħol. Imxu morru għall-karozza. Skużani, għawlek jinsa appalloġġjat George Ketkuti? Iva, sinjura, min inti? Jina martu għaw, jgħat? Mela ma nfurmawkx. X'kellhom jinfurmawni? Għax... X'ġara, aqlaħħa trid? Għax dal-lejl, sur Ketkuti ħaduh l-isptar. Ħaduh l-isptar? Mela x'ġara? Għax miskin taħattak f'qalbu. Taħattak f'qalbu? Ħadu tanżajr? Miskin George tiegħi. Immu akbar minnek, sinjura, hux. Sena hemm bejnietna, miskin George. Mela lura bil-fors li hemm xi żball. Is-sur Ketkuti li ħadu l-isptar dal-lejl għandu l-fuq minn 60 sena. Issa qed niftakar. Iva, mela x'inhu? Għax f'dil-lukanda għandna tnejn bl-istess isem. Skużani, sinjura, jekk tajtek xi qata bla bżonn. Ix-xjaħti xi qata tajtni, neħħejt 20 sena minn ħajti. Allura żewġi hawn qiegħed. Żomm waħda, sinjura. Le, ġaħareċ. Ġaħareċ? Ekmini? Fej se tamar? Ma nafxux. Ara is li jaktara ma tajdu xieġet nfittxu għax irritna teħ sorpriża. Ħalli fidejja, okej. Tilkom li wasaltu? Mux għasinna xejn. Mela waħdek ġejt? Ma kellek xi ġipilla rus miegħek? Ivan, għalat li biċċa xogħol u kellu jmur bil-fors. Mela x'jagħmel dan biex daqshekk importanti. Allox sewval! Hello, wara Tanja. Da sħabek? Iva, Iva. Jacqueline u Liliana. Tanja. Kolli ngħid. Lilek rajtek fuq it-televixi xi darba. Sewa qiegħda ngħid. Arafni, imma dak ilu ħafna. Naħseb meta kodni model. Jekk naħseb. Għax jien meta nara wiċċ, diffiċli biex ninsieh. Nibqa' niftakru. U issa li rajtek nixtieq insaqsik xi ħaġa ta'. Għajdli. Ikollok tippreżenta festival tal-kant. Xi tgħidli titħolla? Il-kappillan tal-parroċċa tagħna se jorganizza festival għat-tfal. U xtaq li nsiblu xi ħadd kapaċi li jaħdem dan ix-xogħol. Jien qatt ma meta tappreżenta triċi, imma ma naqtax qalbi. Issa nsaqsil Peter ukoll. L-arus tiegħek.
Mux propju, noħroċ miegħu. Ovvija, ma naħsibx li għandu għalfej jisi għamel xi oġġezzjoni, daqshekk ma tagħmel xejn ħażin. U lej inċerta li mhux ħajoġġezzjona. Imma biex xi għalin saħsieħu x'hekk. Iva, għamel inti. Hemm xerqitlek dik il-libsa pinġut għaditlek fuqek. Aj, isma, meta sar żanżana? Mhux intat li għandek il-parti tiegħek. Dak kien arħan żanżana għal. Infadija tajba sewwa tagħmel. Mhux għamel wejk. Possibli qed nara sew. Le, ejwa ta'. Ma kemm tixbaħ il-melini tiegħi. U le kif jista' jkun dik qed eluf ta' mil il-bot. Le, le. Le, ma jistax ikun. X'intu tkol waħdek għadu? Ma min qed titkellem għaj. Le, le, xej, għax dan irajt bħal-viżjoni. Wieħed nafu l-Awstralja. U laqqasni f'xennajti, jien naħseb dak ix-xorb li xorb f'sinar. Ejja ħammor. Naħseb jien, tlaqna. Għal kemm min jibdi? Ixu xi 30-35 kalkulajt. Isma, ix-xorb inkluż ukoll mhux hekk. Iva, kidejna x'xorb. Tajjeb ħafna, tajjeb. U l-delivery aħna se nagħmluha hux hekk. Iva, kjo xbok dejjem. U fil-post kif temna fejsa jsir il-party? Perfett, perfett. Tajjeb. Aħjar, rada. Ok, għarraħ ma toġbok xek. Tajjeb, Iva. Għandi bizzej, tal-law kien nisqa l-għawx. Mela, mela, bizzej. Tajjeb, tit nifirma l-għek ximkien, mela? Iva, kjoġbok. Alright. Ringrazzja. Ok. Mela, nibqaw għek? Eħe, mela, nintaqaw xie tlieta ta' għarruf sinar, tajjeb, għalik? Tajjeb, perfett. Ringrazzjak. Grazzi. Thank you. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye Tafta qasna feżat? Għara, għu għafa ċemta, dini. Għana, għantik stima u xnix namlu u l-biljot. Għara, xidri? U għarġa kellimna. Prosa, ta'. Thank you very much. Obligat lejk. Eġuna da' tajba. Grazie, Hi, darling. Xċara? Possibli lo kan dawa minn di? Mela xie 5 star. Uwej, Amy, imma kemm iċċarġjaw? Veru? X'idirlek, eh? Xejn mhux aħjar, x'taħseb? Ħajkollok veduta mill-isbaħ. Tara x-xemx tiela vera sabiħ. Isma, ħanilek sa nagħmlu. Issa tilek kollox ma tal-lukanda. U daqsi oħra ngħaddi għalik u nġorru kollox għal-lukanda ta' tiegħu. Min tista' tiddejja żgur, niggarantilek. Nagħmlu hekk mela? Ta' jgħuż. Narak. Ciao, ciao, ciao. Allura, xbitek il-lukanda da' zio? Għalajlek, Amy, you're perfect, Jean. It's really first class, vera 5 star. Proċet, issa, ħallik mill-lukanda. Fuq dak il-parti, inti battom il-video. Bena, nażgur li battom. Kam si dinnis? Issu xi 30 ruħ, però rigward ikellu xorb. Sib tal-ħafn iktar. X'għamilt? Li kellu xorb diġà ħadd sieba minn? Mela mhux hekk. Uff, ma kolli ngħidlek issa. Għax intajli? Għax jien ordnajt l-ikel u x-xorb. Din isbaħ issa s'issa nagħmlu għajt. Ara. Int ħallas xi flus għax jien diġà tajtu d-deposit. U mhux ovvja ħallas il-flus, mhux hekk imur l-affarijiet.
مش تعملو ما مش تعمل إسه نعرى كيف نعملو مور الحصان لورد فيها سامنا هلا كون قدن نتكلمو فوق دل الفريت مور رانا نسيبو زوج دولشيرا قدام نيك بالزوج تريس هتقتلني ايوه اسمع دي الاول اوكازيون ايطاليا عند اللي تستراتيجي مياي صح كملها بالشراك حبيبتي عيد لي ماريا دان متى هل راح ادوها للسبتار ايش وحده دين عيد لي في ايدا اللي ما لي كل تشانس مو نرا ثانك يو تاليت لي تشاو شارع من هذا الاسبتار حبيبتي اي تدخليتي ايش ان شاء الله بدك في قلبه مسكين هو يوسك الله يريد يعدي لك اسمع لو كنت تنيل لك فوق البارتي كان رسبت انت تيجي مياي وش جورج اصبر يجي مياك قلبي ما وصل يجي مياك اسا الطامين تمياك الهين كله لو المور انت يوم بك نجي هنا ولا مصندوم هو يا مروف لمكين جورج متخسب لما نشتي نجي مياك مروف لمكين كنا موخال مياك اما داك الميتنج ده عندما الديريكتور ده الكمبانية ما ايش تقوت نخلص ليلة اللوشن هين كله طيب ويا انت في شين هاكون البارتي في الستة وي واسا ستة ونوصة مكنجون سلح راسك طبيبي مكنجون وباس في ازا تاني تولي جدا الكورل هوتيل بجيبا كورل في ايدا هوتيل وي وا سبلي لك ما نسيبش الكورل هوتيل بسات البشتنا Hello, speaking. Our magician for reception. Jada, I wish some tea, please. Thanks, bye bye. Jada. شن على با؟ آه. ألو مساجيلا قبل نايتين؟
All right. Ciao. Ara Jacqueline, kif inti? Għax tgħid sart li se naraku dal-party? Tafli jankin.
L-asfaljan! Għarriz, għaddu bżon pieċir minn għandek. Il-karotza għadna għinti. Ejwa, Frank, għamli pieċir. Jini għad il-Melody Hotel. Ejwa, għamli pieċir mi għalija. Frank, s-sar spiegħadek, għax parissa panikjat. Frank, għoppa ġenzi għi għalija. Ejwa, għana, għana li xamlu, għaxar minuti uħra, nintaqo fi għalbib ta' barra. Għed tifem? Alright, Frank. Thank you. Ringrazia. Ciao, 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 ciao. Ma l-għuna ton fejta fuq id-data ġelajt. Għaltru li nafu? Dak il-lu fuq xarej uħroċ miħej? ċeja d-banketi t-ħabbija jgħab biċu għam isħub liju? Xarej uħroċ miħak? Tinti xaffari għajt? Taffiru viġi mela, vera d-data ħabbija dan? Tijilu zgur impattijilu. Nejdilkom jiex namlu ta? Idja tajta, tlaqnaħna, iċi? Impattijilu. Naħseb il-pinna li mhumiex qed jaħdmu. Ajma xoġieħ, ima kulli mkienet jiġani. Nalla ċemp il-dan toħti, għax kif ukoll tispiċċa l-isptar. Allura, ma tafx min huma dawn ir-ġiel. Skolli ma nafx, skolli ma nafx, jinnaf naf liqlajt ċempa papali. Jinnaf joħxab ħuni ma xi ħadd jew. Rritu jisir uni, naf, ma kienx malta li ġejt fi arġajt. Aj, ma meli li xieġani jow. Xieġani jow. Kulli mkina tiġani.
Sfawm il-ruba. Maddu issa għal-aktar affarijiet lokali. Raġel li għadu jasal Malta mill-Australia, George Kerkuti, għala xeba minnans t-letnisa t-lukanda f-Buġibba, għara li skoprew li kien għadda zmin bijom. Il-pulizija għana xila taqbad zew sazan li jina għadja. Xe